20 sena. Għandna 29 tonna hawnhekk. Għandna razzett biex npoġġu l-inġenji, serer, siġar, nkabru naqra minn kollox. Jien jisimni Nadia, il-mara ta' Viktor, għandi żewġ titfal, Jan Paul O'Neill. Jiena jisimni Jan Paul, għandi 12 sena u li niġi hawnhekk meta kelli sentejn. Jien niġi kuljum fis-sajf u fix-xitwa peress li kolli l-iskola niġi is-sibt u l-ħadd biss. Mela il-ġimgħa żrajna ħafna affarijiet bużbi, spinaċi, ġidra, brokkoli, ħass, pastart, torsin u karfus. Kanna 35 tullana ta' dam, patata, għas-safar, kanna matlet miċkora, kabru ħaxix, bħal pastart, kaboċċi, ġidra, ħass, ġejja triq, ġejja minn ġarrezzett, ħan inqasmu bir-raba, la nafu kif ħan uħorġu minnu biex morru għal ġalal għal-oħra. Serer, ħajn qalaw, ġwiebi tal-ilma, borħol, u għadna ma nafu bxejn. Taffat għanna l-ilma, għax l-ilmijiet kollu banda waħda minn fejn ġejja triq. U ma nafu s-sejġri, jekk ma s-saqiex il-lum ma tagħmel xejn. Għandna ta' s-siġar tar-rummin, jenna nieħdu ħsiebhom 20 sena, ħajjispiċċaw issa. Aħna qasideja fejn ġej il-pajpa s-sewat magħna. Għax għadhom qas-linji ma tawna hawnhekk. Naf li din l-erja żgur fejn qegħdin ħadd intmiss imma m'għandix idea. Għandi t-tifel tiegħi trabba hekk ġalali u veru jieħu pjaċir. Jiġi ġalalqa. U bekk inweġġajna aħna li ġejja dit-triq. Għax jixtieq ikompli fuq il-passi ta' missieru. U lejxin tagħna minn hawn aħna. Bil-forz ħatħoss. Naħseb jiena żgħira lura l-biedi imma. Mhux m'għandniex futur fiha. Kif qegħdin jagħmlu toroq ġarraba. Ma jagħtu każ ta' xejn. Erba' tiem oħra ma se jeqba' xejn. Jispiċċaw dal-erba' anzjani li jew daqshekk u l-biedja sejra l-baħar. Prodott Malti tajjeb. Ħalluha iktar minn ta' barra. Jekk ħajjispiċċaw ma se jeqba' xejn. Ħannilaqgħu kollox minn ta' sqallija. Li rridu nagħmlu biex nibżgħu għall-bidwi iktar. Mux intuħ bis-sieq. U kull biċċa raba li naraw ma triq noħduha biex nagħmluha tarmak.